Brillanti Singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 eskwarta filgħaxija dejjem fuq One. Il-Mużew Nazzjonali tal-Arti il-Muża qed jagħmel tibdil sinifikanti biex jipprovdi esperjenza ġdida, interattiva u edukattiva. Il-wirjiet permanenti qed jiġu rinnovati biex jinkludu l-arti Maltija mill-era preistorika sal-konċetti kontemporani u biex iħarsu lejn l-iżvilupp storiku tal-arti f'Malta. Heritage Malta konċentrat il-ħidma fuq tranzizzjoni biex tpoġġi lill-viżitatur fiċ-ċentru tal-esperjenza. Fl-ewwel fażi il-mużew inkorpora l-arti mill-preistorja sal-barokk u issa titrasferixxi l-attenzjoni lejn il-produzzjoni artistika lokali u kontemporanja. F'kumment iċ-Chairman ta' Heritage Malta Mario Kotajjar tenna li llum il-ġurnata m'għadux lok li tmur il-mużew li tkun żort 10 snin ilu qabel u ssibu eżatt kif kien. Il-muża għaddejja minn tranzizzjoni illum u għax-xhur li ġejjin li permezz tagħha se nagħtu esperjenza ġdida, esperjenza usa fejn il-viżitatur se jkun iċ-ċentru ta' dak kollu li tagħmel il-muża. Permezz tal-muża nemmnu li bl-arti nitkellmu aħjar. L-innovazzjoni tinkoraġixxi l-użu ta' teknoloġija biex l-interpretazzjoni tal-kollezzjoni issir aktar interattiva u immersiva kif ukoll isir aktar faċli għall-viżitaturi biex jifhem u japprezza l-arti.